Fl-aħħar indirizz tiegħu kif se jirtira fix-xhur li ġejjin, il-Prim Imħallef Market Kuti stqar kif l-esperti tal-qorti għandhom ikunu fuq bażi full-time biex bekk mhux biss il-proċeduri jkunu iżjed maġlin iżda wkoll jiġu frankati qatt ta' spejjeż. Il-kummenti tiegħu fil-bidu tas-sena forensi l-erba' waslu waqt li għadha b'saħħi tal-kontroversja tal-inkjesta tal-isptarijiet li tmexxiet mill-Maġistrat Gabriella Vella li mhux biss ħadet mal-5 snin biex tlestiet iżda wkoll intefqu aktar minn 11 miljun euro fuq qatt ta' esperti barranin, inkluż uħud mhux kwalifikati jew li llum saħansitra qed jirrifjutaw li jiġdu fil-qorti. Kif inhi tradizzjoni annwali fl-ewwel ta' Ottubru reġajna ta' bidu għas-sena forensi li talaq f'Settembru tas-sena d-dieħla. Wara qudies fil-Konkatedral ta' San Ġwan fejn ukoll attendewlu l-awtoritajiet tal-pajjiż saret iċ-ċerimonja fil-qorti. Hawn il-Prim Imħallef semma wkoll id-dispjaċir personali tiegħu għal fatt li ftit tax-xhur ilu ma kienx hemm konsens taż-żewġ terzi tal-Kamra tad-Deputati wara li l-Gvern ressaq diversi emendi kostituzzjonali u l-Oppożizzjoni vvutat kontra. Tali emendi kellhom iwasslu għal iżjed titjib fir-riforma ġudizzjarja waqt li l-Prim Imħallef qasam id-dispjaċir tiegħu hekk kif dan it-tibdil u mistenni u mixtieq. Il-Prim Imħallef ukoll faħħar l-impenn tal-Gvern biex il-qorti tiġi estiża anke lil hinn, kompletament bil-kontra ta' dak li qal fl-istess okkażjoni il-President tal-Kamra tal-Avukati, Peter Fenek, li qal li jrid li l-qorti tkun f'binja waħda, iżda fi kliem il-Prim Imħallef m'hemmx raġuni loġika biex ma jkunx hemm kunsens. Dr. Market Kuti żied li kull min għandu funzjoni pubblika għandu jixtar il-konsegwenzi kultant negattivi tal-emil tiegħu qabel tittieħed xi deċiżjoni. U temm jirringrazzja lill-Ministru tal-Ġustizzja Jonathan Attard li min-naħa tiegħu dejjem sema dak li kellu xi jgħid fisem il-ġudikatura favur iżjed titjib fl-operat tal-qrati u anke aġixxa fuq dak li jkun issuġġerixxa.